Merħba tfal, jien Marguerite u nilqakom għal dan il-ktib ħelu li jfakkarna fil-miliet. Talba tal-miliet, hekk jismu, ta' Marie Claude Cherry fuq is-sib ta' Joy Cherry. Ejja naqraw il-ħarsetta. Tifla ċkejkna toħodna lura għal ġrajja ta' twelid ta' Ġesu Bambin. Nimxu pass pass tul dak il-lejl u fil-waqt li nħarsu mill-lenti ta' tifla niskopru l-emozzjonijiet u x-xewqat tagħha. Brrr, kemmu Bart, qed ifakkarni f'meta twilidt int Ġesu Bambin. Kien lejl sabiħ, b'sema mimli kwikeb ileqqu u sbieħ. Iżda temp kien kife wisq, kienet kesħa ix-xoq l-għadam. Il-lukandi f'Betlem kienu kollha mimlijin. Fully booked. Ma kienx għad baqa' post fejn wieħed seta' jitkien minn dik il-kesħa qalila. Kemm ħabtu bien għal xejn, Marija u Giuseppi, ma sabux post fejn joqogħdu. Marija kienet qed tistenna tarbija. Tgħidx kemm kienet qed tħossha jiena? Jekk tħabbat fuq bibi Ġesu, niftaħlek u nistiednek tidħol. Fl-aħħar wara ħafna qtieħ ta' qalb, irnexxielhom isibu kien far imwarrab li kien jintuża bħala stalla għall-annimali. Min jaf kemm xtaqu jsibu post aħjar għalik il-ġenituri tiegħek, Giuseppi u Marija? Kemm nixtieq li kont Anġlu, ħanadurak u nxandar il-bxara tajba ta' twelid tal-Messija. Gloria in excelsis Deo, dakinhar niżlu tajja sħa ta' anġli biex jagħtuk qima u ma bdew ikantaw. Gloria l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Ma kellikx heater biex iżommok sħun? Kienu l-annimali li żammewk sħun b'nifisom? Il-baqra, il-ħmara u n-naċ. B'xorti kbira kellhom, nixtieq kont ħaruf dejn il-maċtura fejn kont qiegħed int, b'hekk kont inżommok sħun bin-nifs tiegħi. Nixtieq kont wieħed mit-tliet slaten maġi. Jien kont natik ftit mill-ġugarelli tiegħi ħalli jkollok biex tilab Ġesu. Veru forsi jiswew aktar id-deb l-inċens u l-mirra? Kieku kont noqgħod nilab miegħek jien, ma kontx tieħu gost aktar. Imma jgħid il-verità. Ekku. Jekk ikollok tiġi issa Bambin Ġesu, ingeżrek f'waħda mill-ġiegħet tiegħi biex inżommok sħun. U nħaddnek ma' qalbi u ma nħallik qatt. Ejja twilet ġewwa fija. Vera ħsieb sabiħ. Hekk ġejna fit-tmiem dan il-ktieb u b'dak il-ħsieb tfal jiena ġietni idea kif nistgħu nagħmlu xi anġelu sabiħ. Kont qegħdin nfittex fil-kaxxa tal-ġugarelli fejn kelli naqra pupi ta' meta kont żgħira jien ukoll, naqra krieħu ftit imma nistgħu nżewquhom biex aħna noħolqu xi ħaġa bli nsibu id-dar. Għandi din il-pupa li qiegħda moħħla fil-fatt ma' marfa tal-injam li sibt anka fil-kċina tal-mama tiegħi. Ftit zigarelli li aħna ħafna drabi jifdlinna nkunu sa narmu u ma nafux sa naqbdu nagħmlu bihom, karti tat-tajr bojot li jagħmlu sabiħ għal dan l-anġelu ħelu li provajt noħloq jiena
bil-karti li kelli, dojli wkoll li sibt fil-kexxun b'affarijiet li nużaw għal-kejkijiet, ħallejta sieħa biex anke intom tifhmuni aħjar. U biċċa fidda, ma nafx minn fejn inqalad din, sabiħa ħafna, kienet naqra mkemxa imma kif tagħmilha ċatta fuq il-mejda, tistira tiġik ħelwa wkoll. Din ħanużawha qtajnija forma ta' trianglu, ir-raġuni hi biex nissudaw il-karta id-dojli. Ħanuża bħala il-ġwienaħ ta' dan l-anġlu. Hekk fil-fatt kif qegħdin taraw bat id-dojli u hekk kif kejjilt eżatt fejn sa naqta bl-imqas, poġġejt il-fidda. Tistgħu tpoġġula naqra kollha ħalli ma tiċċaqlaqx. Jista' jkun ma teħilx mill-ewwel għax il-fidda hekk, imma issa tissoda hekk kif aħna impoġġuha mal-pupa. Kemm mhix taftita hawnhekk biex ħloqt id-dublet ta' fuq tal-anġlu u l-istess ħanerġgħu nagħmlu n-naħa l-oħra. Peress li għadha ma nixfitx tfal ħajkolli nwaħħalla il-klips li mbagħad faċilment tista' taqlaqhom. Naqra twal u kbar għax bekk jissudawha. Waħda fuq naħa u ħanerġa' nirrepeti l-istess ħaġa imma fuq in-naħa l-oħra biex nifforma il-ġwina u d-dublet ta' fuq. Importanti li tagħmlu il-kollha ma fuq biss ħalli ma tiġix isa ċappa ħaġa waħda u nerġgħu nwaħħlula il-klip ħalli ma titċaqlaqx sa ma tinxif. Melek għandna id-dublet ta' fuq lest. Kif qegħdin taraw. Sa dan it-tant waħħalt ukoll peress li tieħu naqra ħin biex tinxef din il-kollha, waħħalt hawnhekk ftit minn li kien baqa' mill-biċċiet tal-bizzilla li kien baqa' minn ta' xi libsa ta' meta kont żgħira wkoll. Waħħala bil-kollha kif qegħdin taraw hawnhekk u għalissa sa nżomma hawnhekk u ngħidilkom għalfejn għaliex l-aħħar biċċa nkunu nistgħu nwaħħlu kollox flimkien. Aħjar taqtawha naqra twila u tħalluha hekk. Waħħalt il-pupa ma' din li marfa tal-injam biex ikolli forma u hekk tkun b'saħħitha biżżejjed biex ma tiċċaqlax. Issa aqbdu biċċa karta tat-tajr, folja propjament folja karta tat-tajr u ħatitwa forma ta' mrewħa. Tippjegawha b'dan il-mod twejta fit-tlieta biex ikolli daqsijiet ta' dbilet differenti kif qegħdin taraw hawnhekk. Tistgħu tagħmluhom mitwin fuq xulxin għall-ewwel darba biex tagħtu din il-forma tonda tad-dublet biex tiġi parecċa hawnhekk isa bizzilla biex niftiehmu. Stejpiljajta flimkien bi żgur tiġini soda u din ħanpoġġiha hawnhekk fuq il-pupa kif qegħdin taraw biex tagħti dera ta' dublet ippjegat u kbir. Din l-istess titteħel bil-kollha ma nlaħħaqx nagħmililkom issa xtrit il-ħin biex tinxef imma l-istess u nerġgħu waħlula nagħtuha naqra kollha mhux ħażin u terġgħu twaħluha hawnhekk b'dawn il-klips biex ma tiċċaqlaqx. Sakemm taraw li s-sudat. Tistgħu tħalluha kważi anka lejl biex tinxef. Hekk. Malli teħel dal-ewwel dublet lest biex jagħtina dera ta' anġlu kif qegħdin taraw hawnhekk. Issa jmiss it-tieni parti ta' dan il-proġett. Sa naqbdu din id-dojli li kif qegħdin taraw il-biċċa ta' trianglu li qtajt sa tiġi in-naħa ta' wara nistgħu inneħħu l-klipp issa għalissa li sa jiġi hawnhekk. U l-istess in-naħa l-oħra. Din il-parti hawnhekk fejn għandi subajja nistgħu intuha ħafna kollha biex teħel żgur.
il-ġewna ħirid jiġi fuq in-naħa ta' wara kif qegħdin taraw għandna wieħed law u ieħor in-naħa l-oħra u mbagħad b'din il-bitzilla li baqgħanna nistgħu ndawruha mal-pupa sakemm niġu mad-dawra tal-għon. Ħajforma frill. U l-istess ħanamlu bin-naħa l-oħra. Insalbuha fuq in-naħa l-oħra u neqpaw indawru u ninkullaw sa ma naraw li kollox qiegħed sod issa. Twila biżżejjed biex xejn ma jitċaqlaq. Hekk kif jitlesta dan kollu, kull ma jkun baqgħu li nagħtu ftit kollha fuq dan il-ġenb biex jaħlu dbilet ma' xulxin u l-istess fuq in-naħa l-oħra. U hekk tieħu din il-forma tonda kif qegħdin taraw. Fl-aħħar net nistgħu naqilgħu dawn il-klips u nwaqfu l-ġewna kif aħna naħsbu li jkun l-anġlu. Tista' tagħti anke peka hawnhekk sama jinqata' il-ġewna minn mal-libsa u jiġi din il-forma. Biex ma tarraqix, għalhekk użajna l-marfa tal-injam biex min-naħa ta' ġewwa tkun tista' żomma u dejk ma tkunx tidher. Tistgħu tagħmlu l-isbaħ talba fil-ġranet tal-miliet. U nispera li b'din l-idea li tajtkom b'affarijiet vera sempliċi u tista' tajt issibuhom id-dar, tajtkom na' idea x'tistgħu tagħmlu għal ġranet tal-miliet fejn intom teħdu pjaċir tkantaw xi għanja ħelwa tradizzjonali Maltija fil-waqt li tkunu qed gawdu l-affarijiet li intom toħolqu intom stess. Tinsewx li tridu tużaw biex tattu wkoll dawn l-istiket nissibuhom f'pakketti, pakketti kull kulur, jien ma kellix waħda bajda kif kont nuża bajda, imma ma jimpurtax għax din sa tiġi mottija kif orejtkom diġà tiġi mottija bid-dublett. Nispera li ħadtu gost u rridkom tgawdu wkoll il-ġranet tal-miliet b'daw il-ħafna affarijiet sbieħ magħmulin minnkom u id-dar. Aħjar milli tonfqu ħafna flus. Saħħa u l-bambini berikkom.